Il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li jista' jagħti futur lil pajjiż u huwa l-partit li jista' jkontribwixxi għal Malta. Kliem Manuel Delija, kandidat ġdid tal-Partit Nazzjonalista f'intervista ma' dan l-istazzjon. Manuel Delija għandu 35 sena u flimkien ma' Martu Clemons għandhom 3 tfal, Emily, Jerome u Benoit. Bħala passatempi jħobb il-films u t-tisjir. Beda l-involviment tiegħu b'mod indirett fil-politika fl-1994 meta ħadem bħala l-PRO ta' Joe Psajla Savona li dak iż-żmien kien is-segretarju parlamentari għat-Turiżmu. Fl-1996 bis-sem tiegħu fl-Għaqda tal-Istudenti Demokristjani Maltin inħata l-President tal-Kunsill Studenti Universitarji sal-1998. Wara ħadem fis-segretarjat ta' Edifin Academy biex mis-sena 2000 beda jaħdem fis-segretarjat ta' Ustingat. Imma li xażel il-Partit Nazzjonalista? Hija l-għażla ovvja, huwa l-partit li ħares lejn il-futur, huwa l-partit li ta' fil-passat il-futur lil pajjiż, huwa l-partit li fih nista' l-iktar nikkontribwixxi għal ġid ta' pajjiżi. Matul l-intervista staqsejnieh li xażel li jkun kandidat ġdid tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni li jmiss. Naħseb il-politika l-vokazzjoni tiegħi. Fil-verità dejjem da xogħol għamilt. Ġifieri jiena mill-università l-ewwel xogħol tiegħi kien press secretary ta' Edifin Academy. U mbagħad ħdimt għal 13 sena, 14 sena fl-uffiċċji politiċi ta' Ustingat. L-ewwel darba li ħireġ jiena l-elezzjoni, però dejjem fil-politika ħdimt. U naħseb li mill-Parlament nista' nkompli nagħti servizz. Tkellimna miegħu wkoll dwar dak li jixtieq jaħdem fuq u jekk ikun elett. Jiena fl-esperjenza tiegħi tallimt li fil-politika trid tkun lest tagħmel li qabduk. Jiena ħdimt fil-ġustizzja, fil-gvern lokali, fit-trasport, fit-teknoloġija, ħafna setturi. U fil-verità, frankament, sakemm meta tagħti servizz kollox interessani. Għandi partikolarment għal-qalbi l-edukazzjoni. Jiena meta kont l-Università kont President tal-istudenti għal sentejn u kienu sentejn tal-Fred Sant meta gverna. U hemmhekk iġġilidna battalja biex insalvaw l-edukazzjoni. Kienu l-unika sentej fl-aħħar 25 sena fejn in-nies li jmorru l-Università naqsu flok żdiedu, il-pija żdiedu kull sena. U naħseb dik hija battalja importanti għax nerġa' mmur lura l-ewwel mistoqsija. Il-Partit Nazzjonalista hu għall-futur u hemm irid naħdem ukoll. Fl-aħħar nett labnih jaddilna l-messaġġ tiegħu. Il-missjoni tal-politika hi li nħallu pajjiż aħjar milli sibnieh. Qatt baqax nibdlu f'dan il-pajjiż u għall-Partit Nazzjonalista u l-kandidati tiegħu li verament jistgħu joffru futur aħjar millum. Gabriel Ellul, Net News.